Inselmilkom u nistedinkom għal 130 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Qed niċċelebraw is-solennità ta' tluħ il-mulej fis-sema jew kif popolarment insejħula il-festa tal-Absi. Iż-żewġ siltiet tal-Iskrittura mill-Ġdid Testament illi l-Knisja tippreżentanna f'dan il-ħadd jagħtuna kemm sens ta' tmiem kif ukoll sens ta' bidu ġdid. Sens ta' tmiem, Ġesu jala il-preżenza u l-ħidma tiegħu fuq din l-art. San Luqa pereżempju fis-silta meħuda mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli fl-ewwel qari fakkarna li għal 40 jum Ġesu baqa' jidher lill-Apostli tiegħu, jallimhom fuq is-Salt Natalla u jħejjhom għal missjoni ġdida tagħhom. Iwedhom il-qawwa tremenda tal-Ispirtu Santu, mhux ta' bxejn allura jgħidilhom biex jistennew fil-belt biex isseħħ il-weda li jirċievu l-Ispirtu li bis-saħħa tiegħu kellhom ixandru il-ġmiel tal-Vanġelu mhux biss f'Ġerusalemm imma fis-Samarija, anzi sal-ibgħa t-trufijiet tal-arte. Ġesu qed itemm b'mod solenni il-missjoni tiegħu fuq din l-art u qed jgħaddi din il-missjoni lill-Apostli, lill-Knisja li kellhom ikompluha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Anki l-Vanġelu skont San Mattew jagħtina sens ta' tmiem imma sens ta' bidu wkoll lili ingħatat kull seta' fis-sema u fl-art. Ekku Ġesu jiġi igglorifikat għal-missjoni tiegħu fuq din l-art, jiġi glorifikat fuq il-lemin ta' Alla l-Missier. Imma hawnnu l-bidu, bħal fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli morru fid-dinja kollha u xandru il-bxara tajba. Sens ta' tmiem tal-missjoni ta' Ġesu fuq din l-art, sens ta' bidu il għaliex bil-Pentekosta li jekk Alla jrid sejrin iċċelebraw il-ħadd li għadda għandna l-bidu solenni tal-Knisja. Il-Knisja li tkompli il-missjoni ta' Ġesu. Il-Knisja li tħares lejn il-mulej glorifikat illi iwiegħed illi jibqa' preżenti mal-Knisja tiegħu sal-aħħar taż-żmien. Dan bis-saħħa tal-Ispirtu Santu, il-qawwa divina tiegħu li taħdem fina u bis-saħħa tal-weda tiegħu jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Mal-Knisja allura jew inħarsu lejn il-mulej li jiġi glorifikat fuq il-lemin tal-Missier imma li bis-saħħa tal-Ispirtu Santu jibqa' magħna biex anki aħna bħala Knisja inkomplu l-missjoni tiegħu fuq din l-art. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.